Tlaqqet it-tieni sessjoni tal-Kummissjoni Konġunta tal-Kummerċ bejn Malta u t-Turkija. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ hekk kif il-Ministru Ian Borg żar it-Turkija għal din it-tieni sessjoni. F'din is-sessjoni l-Ministru Ian Borg flimkien mal-Ministru għall-Kummerċ tat-Turkija Mehmet Mus qablu li din il-Kummissjoni hija turija ċara ta' relazzjonijiet bilaterali b'saħħithom li jeżistu bejn iż-żewġ pajjiżi anke fid-dawl ta' żjara li kellu ftit tal-ġimgħatilu mal-Ministru għall-Affarijiet Barranin Mevlut Cavusoglu. Sa kif iż-żewġ gvernijiet, ministeri differenti, entitajiet differenti, imma mbagħad anke l-kmamar tal-kummerċ u entitajiet oħrajn jistgħu jkomplu jaħdmu fuq dak li ffirmajna llum sabiex insaħħu mhux biss ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi ma fuq kollox il-kummerċ. Waqt il-laqgħa tal-Kummissjoni, il-Ministru Borg tkellem dwar kif Malta se tkun qed taħdem biex fi żmien li ġej potenzjalment ittella' wkoll delegazzjoni ta' kummerċ fit-Turkija sabiex ikunu jistgħu jsiru aktar laqgħat ta' bejn in-negozji biż-żewġ pajjiżi. Intqal ukoll kif iż-żewġ pajjiżi qed iħarsu lejn kollaborazzjoni f'diversi setturi primarjament it-teknoloġija, it-turiżmu, il-film, l-edukazzjoni, l-agrikultura, il-marittimu u anke l-infrastruttura. Iddiskutejna diversi aspetti illi fuqhom diġà hemm kummerċ b'saħħtu bejn Malta u t-Turkija, kif nistgħu ntejbu dan li huma n-niċeġ u s-setturi ekonomiċi fejn nistgħu naraw iżjed kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi rispettivi. Il-Ministri ddiskutew ukoll id-diffikultajiet li jiltaqgħu magħhom in-negozjanti taż-żewġ pajjiżi minn żmien għal ieħor u kif dawn jistgħu jittaffew.